Fl-20 ta' Mejju tas-sena li għaddiet 2023 fil-Jum Dinji tan-Naħal, il-Fondazzjoni għal Konservazzjoni tan-Naħla Maltija kienet formalment talbet lill-Awtorità għall-Ambjent u r-Riżorsi sabiex in-naħla Maltija tiġi ddikjarata bħala l-insett nazzjonali. Minn dakinhar din għall-Fondazzjoni bdiet tiġbor l-appoġġ ta' diversi setturi tas-soċjetà għal din l-inizjattiva. U llum nisimgħu dwar din l-inizjattiva, is-sinifikat wara l-iskop tagħha u l-appoġġ li kisbet sa issa. U mej fl-istudio għandi l-Sur Dylan Farrugia li huwa President tal-Fondazzjoni għal Konservazzjoni tan-Naħla Maltija. Nsellimlek Dylan. Nsellimlek Joe. Dylan, qabel xejn, kellimna ftit dwar il-Fondazzjoni, għalli ma skop jew skopijiet kienet twaqfet. Iva Joe, f'Malta napprezzaw illi għandna naħla ta' Malta, naħla tal-Asel illi hija Maltija. Voldiri illi ma nsibuha fl-ebda rok noħra tad-dinja, illi hija endemika, ma tagħmar fl-ebda post ieħor fid-dinja ħlief fil-Gżejjer Maltin. Sfortunatament insibu illi n-naħal tal-Asel sewwa illi naħla Maltija hija sottospeċi tiegħu ta' dan l-speċi titgħammar fuq barra. Issa jagħti il-każ meta insibu mela fil-passat fil-Gżejjer Maltin kienet tagħmar biss it-naħla Maltija. Sewa, dal-insett adatta b'mod naturali evolva għal fatturi li għaw fil-Gżejjer Maltin, adatta l-flora, adatta l-kondizjonijiet, l-ambjent, is-sajf, niexef ta' Malta, sħana, forsi il-xitwa li mhux daqshekk tkun ħarxa, adatta l-dawn l-affarijiet kollha. Sewa. U fil-passat l-unika sottospeċi u razza ta' naħla tal-Asel li kellna fil-Gżejjer Maltin kienet naħla Maltija. Però issa u l-każ bħalma ovvjament ġara wkoll b'mod globali ġifieri din mhijiex ħaġa l Gżejjer biss ekku. Għad xar il-każ illi sforz l-apikultura u sforz l-idejat tal-bniedem illi dejjem jipproduċi iktar asel kien hawn dal-kummerċ ta' razz tal-asel u sottospeċi differenti madur id-dinja b'mod globali. Ovvjament Malta ma tgħix maħniex vakum, ġifieri aħna konna affettwati wkoll minn dan. Importajna wkoll. Eżatt, importajna wkoll. Jien nemmen minħabba sforz nuqqas edukazzjoni li kien hawn forsi fil-passat u anke preżentament, ġifieri. Għax il-loġika tgħidlek illi naħla Maltija hija żviluppat għal kundizzjonijiet Maltin hija l-iktar waħda li hija adattata. L-iktar waħda li ħadtik iktar asel għalfejn għax assembliġi raġuni li evolvit għal Gżejjer Maltin. Ekku. Imma kif qed ngħidu kien hawn l-importazzjoni ta' naħal differenti barrani fil-Gżejjer Maltin ukoll u kif qed ngħidu n-naħal tal-asel ma jitammarx peress li jitammar fuq barra jitammar b'distinzjoni minima bejn sottospeċi differenti sewwa. U dan iwassal għal kontaminazzjoni tal-ġenetika, ovvjament aħna l-lum il-ġurnata ovvjament sforz mix-xjenza tagħna turina li kollox huwa bbażat fuq il-ġenetika sewwa. X'jagħmilna l-affarijiet ħajjin huwa l-ġenetika sewwa. Jiġifieri meta għandek din il-ġenetika li tibda titħallat bl-Ingliż jgħidu hybridization jibda jkollok dan it-taħlit u illi jista' jkun iwassal sabiex daw il-fatturi illi u l-adattamenti illi għandha naħla Maltija għal kundizzjonijiet kollha Maltin jibdew jintilfu. Fost l-oħrajn anke forsi nitkellmu fuq daqsxejn iktar l-qudiem anke naraw illi l-kulur ta' naħla Maltija tinbidel. Naħla Maltija għal kontrarju ta' xemnu ħafna jew x'naraw fil-medja in-naħla tal-asel Maltija mhijiex in-naħla li għandha żaqqa bl-istrixxi suwed u sofor bħalma forsi hija l-impressjoni ta' ħafna min-nies. In-naħla Maltija l-propja naħla Maltija l kif tidher hija skur ħafna kważi tkanġi fl-iswed iż-żaqqa. Sewwa ġifieri u mbagħad nibdew naraw distinzjoni tara distinzjoni. Ekku kif tidher. Aħseb wara daw sfortunatament dat-taħliġ qed iwassal għal fiżjoloġija tagħha u dal-attattamenti li għandha mod intrinsiku. U allura dan iwassal fuq ovvjament fażi tul ta' żmien għal erda tan-naħla Maltija li kif qed ngħidu hija sottospeċi illi tinsab biss fil-Gżejjer Maltin hija wirt naturali tal-Gżejjer Maltin. Aħna bħala Maltin għandna id-dover illi nipproteġuha, li nkonservawha u ħassejna li kien hemm dan il-vojt u aħna bħala fondazzjoni jiena u sħabi ħassejna d-ħtieġa biex insawru din il-fondazzjoni.
Kifu fuq li ma kriteri però ibbażajtu talba tagħkom lill-Awtorità tal-Ambjent u Riżorsi biex in-naħla Maltija tiġi dikjarata bħala l-insett nazzjonali li sissat m'għandniex insett nazzjonali, però intom tlabtu l-lera biex in-naħla Maltija tkun l-insett nazzjonali, però rritu tibbażaw talba tagħkom fuq diversi kriterji, nimmaġina mhux hekk? Iva, kollox beda madwar xi sena u nofsiru meta konna nitkellmu ma' inselmela mela il-Prof Simon Borċ akademiku fil-Fakultà ta' Liġi tal-Università ta' Malta biex nibdew bi studju rigward il-saqaf legali rigward protezzjoni olistika ta' sottospeċi endemiku naħla Maltija li qed nitkellmu fuq għallhom sewwa. Flimkien ma' l-lum avukat insellimlu wkoll David Ketut Dimek. Fassalna dal-istudju illi minn ġi publikat, tajb li ġi publikat f'April tas sena l-oħra, 2023, u minnu ħareġ illi fis-sitwazzjoni preżenti passa li lej protezzjoni iktar olistika tan-naħla Maltija ikun illi jiġi ddikjarat bħala l-insett nazzjonali. Issa kif issir il-biċċa ta' xogħol. Mela, fil-liġijiet ta' Malta hemm il-leġislazzjoni sussidjarja numru 549 u fa' kapitlu 100 li titratta regolamenti rigward il-lista ta' speċi nazzjonali, fija hemm il-lista. Sewwa ġifieri l-pjattaforma misqaf legali rigward il-listi ta' speċi nazzjonali diġà jeżisti. Ovvjament aħna nafu li f'Malta diġà hawn speċi nazzjonali, il-meril, l-asfur, il-widnet il-baħar, il-fjura, il-qabru, ġifieri dawn huma kollha speċi nazzjonali kulħadd jaf bihom u li kważi jissimbolizzaw il-flora u l-fauna Maltija tajjeb illi l-awtoritajiet tal-ambjent jużawhom għax ovvjament huma annimali wkoll karizmatiċi biex ikomplu jimbuttaw il-protezzjoni għall-ambjent b'mod iktar wiesa sewwa. U għal dak l-iskop illi jiġu dikjarati speċi nazzjonali. Issa aħna ħassejna illi f'dan il-kuntest fejn sfortunatament in-naħla Maltija qed naraw li qed tiġi medda minn dawn id-diversi fatturi, ikun pass tajjeb waqt lil qudiem jekk tiġi dikjarata bħala l-insett nazzjonali li f'Malta m'għandniex insett nazzjonali u ħadna din l-opportunità biex kif qed inti fil-bidu tal-programm is-sena l-oħra tlabna lill-lera sabiex jibda l-proċess sabiex din tiġi dikjarata. Ekku, dan huwa s-sinifikat wara din it-talba biex in-naħla Maltija tiġi protetta anke b'mod legali. Ekku. Għalkemm in-naħal tal-għasel huwa protett b'mod legali, diġà sfortunatament dik il-protezzjoni ma tikkonsidrax illi in-naħla Maltija hija sottospeċi endemika. Jiġifieri aħna nħossu ovvjament u mhux aħna biss, jiġifieri anke matul ix-xatana rigward din il-proposta sabiex il-proposta ġbarna wkoll diversi support jiġifieri minn diversi għaqdiet, pereżempju għaqdiet studentesti politiċi Maltin stess illi jasapportjaw, riċerkaturi Maltin u barranin ukoll illi raw valur f'dil proposta u illi ġewwa rajna u sapportjawha għax ovvjament qed raw u japprezzaw illi sfortunatament forsi m'hemmx biżżejjed protezzjoni naħla Maltija u jeħtieġ li nagħmlu xi ħaġa llum qabel għada għax jekk ma nitux azzjoni jista' jiġi l-każ illi sfortunatament nitilfu għal kollox u naslu f'pass fejn tinqert għal kollox u ma nkun nistgħu nġibu lura. Delin, f'Ottubru li għadha l-Fondazzjoni kienet anke nedit kampanja biex tixpruna dina l-inizjattiva biex konna n-naħla Maltija dikjarata bħala insett nazzjonali. Fiex kienet ikkonsisti din l-kampanja x'appoġġ ksibtu matula? Iva, ħassejna illi il-proposta tagħna tkun anka biex nibdew nżidu darfin illi jisma' qed tiġri dil-azzjoni li qed nippruvaw nieħdu bħala fondazzjoni sabiex min-naħla Maltija tingħati iktar protezzjoni. Ħassejna illi hemm bżonn daqsxejn ta' kampanja biex intuha daqsxejn iktar prominenza u promozzjoni dell-inizjattiva. Fost l-oħrajn konna tinġibu support minn kunsilli lokali u reġjonali bħala rappresentanti diretti ta' ċittadini Maltin tajjeb
u ġibna appoġġ ta' 61% ġifieri tal-Kunsilli Lokali u Reġjonali f'Malta li huwa appoġġ pjuttost konsiderevoli. Ukoll ġibna l-appoġġ ta' individwi distinti kif qed iktar kmieni fosthom riċerkaturi, Maltin barranin, politiċi Maltin li sapportjaw din l-inizjattiva, għaqdi studenteski wkoll u xi ħaġa sabiħa wkoll appoġġ minn NGOs internazzjonali illi qed jippruvaw jieħdu passi għax kif qedna fil-bidu ta' dan il-programm din mhix problema għal Malta biss. Diversi rkejja madwar id-dinja jeżistu sottospeċi ta' naħal endemiku għal-reġjun partikolari, pereżempju nsibu għal-reġjun Spanjol, nsibu sottospeċi endemika għall-Ewropa kontinentali, għall-Gżira tal-Irlanda, għal-Gran Bretagna. Ġifieri hemm ħafna sottospeċi endemiċi li ovvjament sfort l-iżolament ikattru f'daw biodiversità unika sewa. U saħansitra ġibna s-support ta' NGOs internazzjonali li qed jagħmlu l-istess affarijiet bħal meta nagħmlu aħna fil-Gżejjer Maltin tajjeb, imma fir-reġjun tagħhom. Sewa fosthom l-NGO Irlandiża u NGO Franċiża wkoll, skużani. Jiġifieri ġibna biex ovvjament inkomplu nuru il-valur fiha l-inizjattiva. Ara fiex waslet din l-inizjattiva, din l-proposta? Mela, fejn waslet? Iva ġew. Mela, il-proposta nar l-20 ta' Mejju kif qed tajjeb inti tas-sena l-oħra, aħna mbagħad nagħtu uffiċjali lill-awtorità kompetenti, ċoe lill-ERA sewwa l-Awtorità għar-Riżorsi u l-Ambjent, sabiex jibda l-proċess, ovvjament tapprezza li huwa proċess ta' konsultazzjoni bej entitajiet governattivi mhux tajjeb biex ovvjament jaraw jekk din il-proposta miex ma tista' ssir jew le. Sewa nibdew minn dak il-punt. Ovvjament aħna għamilna l-istudji tagħna li ħassejna li u preżentajtuhom ukoll. Ekku, li ħassejna li hija possibbli, ovvjament imma ovvjament bħala gvern u entitajiet governattivi jagħmlu wkoll riċerka u l-istudju tagħhom. Minn dakinhar ġifieri s-sena l-oħra l-hawn kien hawn dan il-proċess konsultattiv ovvjament ma' entitajiet differenti. Ġie evalwat mod pożittiv, ġifieri minn dawn l-entitajiet governattivi wkoll u iktar kmieni din is-sena din il-proposta ħarġet ta' konsultazzjoni pubblika, kważi l-istadju finali qabel għada pitada ma ssir fis-seħħ. Id-deċiżjoni finali. Ekku. La darba ovvjament issa l-awtorità kompetenti ċoe l-ERA tara kummenti li ġew mibgħuta mill-pubbliku minn NGOs u minn individwi differenti. Fil-konsultazzjoni pubblika li qed nhar 18 ta' Marzu ta' din is-sena tgħaddi r-rapport tagħha lill-Ministru kompetenti u hija l-prerogattiva tagħha jekk ovvjament din l-emenda fil-liġi, għax kif għedna aktar kmieni il-liġi l-Ispeċi Nazzjonali ġadem ġast issir emenda għal-naħla Maltija tiżdied mal-lista issir fis-seħħ jew le. Dilin la darba n-naħla Maltija tiġi dikjarata bħala insett nazzjonali, tista' b'xi mod din taffettwa lin-naħħala lokali? Mela, punt validu ħafna u waqt ovvjament il-proposta li għamilna aħna waqt din il-mixja kien hemm ħafna dat tip ta' mistoqsijiet ovvjament li indirizzajnihom ukoll. Min naħa ta' liġi fi annifisha ġa hemm stipulat fil-liġi illi meta flora jew fauna ġifieri fil-każ tagħna qed ngħidu n-naħla Maltija sewwa għall-eżempju tan-naħla Maltija. Jiġi dikjarat bħala speċi nazzjonali, irrid ikun hemm kompatibilità bej l-użu preżenti tagħha u miżuri ta' konservazzjoni illi ovvjament jittieħdu biex ovvjament nipproteġu issa din flora u fauna li qiegħda fuq status daqsxejn iktar mkabbar kważi tajjeb. Jiġifieri fil-liġi tistipula li jrid ikun hemm kompatibilità. Jiġifieri f'dan il-każ le mhux ħajkun hemm affarijiet negattivi li jiġru lin-naħħala, anzi qed naraw biss ħajkun hemm benefiċċji għalfejn. Għax issa la darba n-naħla Maltija tiġi dikjarat bħala insett nazzjonali, fl-irwol tan-naħħal li jieħu ħsieb u jkattar in-naħal tal-qasel tajjeb, jieħu rwol kważi ta' gwardjan.
is-sena tan-naħal issa ħad tiġi indispensabbli għal sabiex in-naħla Maltija nkomplu nipproteġuha u nkattruha u nagħmlu mod illi fil-futur jkun iktar minna. Tajjeb, jiġifieri kważi b'din il-leġislazzjoni, di l-emenda li ħassir fil-liġi u d-dikjarazzjoni ħadd tagħti iktar protezzjoni lil naħħal adattata, tajjeb. Però semmejna wkoll l-importazzjoni ta' naħal minn pajjiż oħra fosthom anke mill-Italja. Se tiġi affettwata din? Iva, ara. Preżentament fil-liġi li fl-emendi fil-liġi li ġew proposti mill-era sabiex ma jfixkilx il-forsi il-prattiċi preżenti ir-regola rigward il-fatt illi sottospeċi oħrajn aljeni jew li ġu minn barra minn Malta ġifieri jitqiesu bħala invażivi, ġifieri fil-kontest tan-naħla Maltija qed ngħidu illi sottospeċi li ġu minn barra jiġu jitqisu bħala invażivi sewwa għax b'mod dirett qed jagħmlu ħsara lin-naħla Maltija. Iżda biex ma jkunawx xkiel u anka forsi biex nibdew bil-mod billi inbidlu l-mentalità biex għada pitada niġu f'sitwazzjoni fej in-naħla stess Maltin jibdew ifittxu n-naħla Maltija b'mod intrinsiku, b'mod naturali. Ġifieri dik il-leġislazzjoni mhux ħatkun qed tot għan-naħla Maltija. Ġifieri la darba din tiġi fis-seħħ l-importazzjoni mhux ħatieqaf. Imma għall-inqas inkunu bdejna bil-proċess biex nżidu l-arfin fil-pubbliku ġenerali u anka fin-naħħala. Il-politikanti wkoll, ġifieri klassi politika, sabiex għadbetada jittieħad verament isir jitfassal action plan, pjantazzjoni biex verament nipproteġu b'mod holistiku n-naħla Maltija. Is-Sur Dylan Farrugia, President tal-Fondazzjoni għall konservazzjoni tan-Naħla Maltija li tkellem dwar il-proposta biex in-naħla Maltija tiġi ddikjarata bħala l-insett nazzjonali. Ektemmejna l-programm Newsline għallum